Dal-aħħar kien hemm din l-istorja ta' Clayton Bartolo, Amanda Muscat, Clint Camilleri, kien hemm dan id-drama li qed jiżvolġi, mbagħad daqqa waħda il-Prim Ministru fil-li qed jgħid lil daw mhux se jkeċċihom, u mbagħad ħareġ fuq l-qadba ta' Kastilja u qalilna wara li rajt dawk li kitbu Times jew il-mistoqsijiet li battulu intom, eleġġejt li lil da ħankeċċih. Tina ftit il-kuntest tal-istorja minna ħatakom. F'dal-każ għandna lil Jacob Borg. Allura li jagħmel ħafna drabi huwa ikollu source, ikollu ċertu data, ikollu ċertu numri, jagħmel 1+1 u joħorġu id-dettalji. F'dal-każ li ġara ta' Clayton Bartolo għamilna ġimagħtejn nisimgħu l-ewwel tal-Uffiċċju tal-Standards Commissioner jgħid li il-mara tal-Ministru kienet ħadet job li ma kienx taħdem għalih jew ma kienx kwalifikata għalih, insomma l-istorja nafuha. Mbagħad waħda niskopru li hemm issues oħra. Jiena smajt kont naf li Jacob kienet jaħdem fuq da, ma kellux biżżejjed informazzjoni għax aħna nipprovaw nivverifikaw mhux darba darbtejn ma jkun darbit hekk jista' jkun. Jacob kienet jibgħat xi domandi, ħafna drabi. Jiġri Jacob kien qed jirċievi l-informazzjoni minn ximkien illi jista' jkun hemm iktar xinat dwar din l-istorja. Mbagħad Jacob beda jgħaddi l-mistoqsijiet lill-Prim Ministru. Ekku. Essenzjalment. U din il-ħaġa lill-Prim Ministru allarmat, qed nifhem sew? Ekku. Sewwa. U il-Prim Ministru ikkorresponda magħkom? Le, aħna l-ewwel darba li smajna b'dal allarm, sa jiena editur. Jiena nisma' minn bejn kien hemm lajdu ta' over the weekend isma' il-Times se jkollhom storja kbira. Jiena kont b'nazzjoni kont imsiefer weekend li għadda u bdejt nisma' miż-żewġ partit isma' appartament għandkom storja vera kbira għandkom. U jiena qed ngħid. U inti qas kont ġifieri familjari? Kelli idea ma bdejt ngħid isma' we're still tying the loose pieces biex nġibuha bħala storja ġifieri. Kien hemm dan is-suspett illi Amanda Muscat kienet ingħatat kickback ta' madwar 50,000. Korrett? U dik kienet xi ħaġa illi l-FIAU kienet qiegħda tindaga u b'xi mod, ovvjament tista' tgħidli kif, waslet għal widnej Jacob Borg. Naqblu? Ekku. Minn hemmhekk imbagħad x'jiġri bl-istorja tiġi għandkom u mbagħad x'tagħmlu? Aħna sa dak il-ħin konna nqas biss irriġnija l-istorja. Għax dik li ġara kien il-Prim Ministru li qal isma' aħna batnilu domandi qed nassumi. Il-Prim Ministru antiċipakom ġifieri. Ekku, aħna ħriġna l-istorja 3 sigħat wara li qal il-Prim Ministru li batnilu l-istejjer. Aħna konna għadna qed naħdmu fuq l-istorja sa dak il-ħin. Jacob kellu diġà ħafna informazzjoni imma kemm litteralment kien fadallu ftit dettalji, fact checking, għax ħafna nies jaħsbu li aħna nabdu noħorġu affarijiet bla doċċ u Jacob huwa pitma ħafna. U għalek huwa ġurnalist tajjeb li fl-aħħar mill-aħħar ikkonferma dak kollu li meta inti għandek rapport tal-FIAU li qed jgħid li l-pulizija għandha tindaga dak sinjal xi ħaġa serja. Dak il-mument meta ħarġ ir-rapport tal-Standards Commissioner u sirna nafu illi Clayton ta' dan ix-xogħol il-persuna li kienet qrib ħafna tiegħu u mbagħad pruvaw jaħbu l-fatt li ħad tibqa' taħdem miegħu ta' parsi għamlet kuntratt mal-ħabib. Fl-aħħar mill-aħħar ma kellix il-kwalifiċi, fl-aħħar mill-aħħar dak ix-xogħol ma mlitux, biex ta' meta sirna nafu dawn l-affarijiet kollha. Għalik kellu jirriżenja, kellu jitkeċċa. Jiena personalment hekk naħseb hemm ċertu accountability. Jiena dejjem nibda ngħid kieku dak kien impjegat tiegħi u battu jagħmel xi ħaġa hekk, mhux ittajru l-barra. Mela kif għax iħallas it-taxpayer jibqa' jagħmel li jrid. Mela tlaqna.